26 26 26 27 28 فوضى. 28,000 euro kienet din l-offerta tar-rebbieħa tradizzjonali fl-Imġar bil-grupp tar-Reffija immexxi minn Wistin Vella jirbħu l-offerta sabiex jerfgħu il-vara ta' Santa Marija waqt il-festa tradizzjonali fil-lokalità tal-Imġar Malta. Din l-offerta saret il-ħadd filgħodu fil-pjazza tal-Imġar quddiem il-parruċċjani li nġabru sabiex jaraw min se jkun dak li l-ħadd filgħaxija jerfa' l-vara tal-Assunta li id-devozzjoni lejha tmur lura għal aktar minn 104 snin. Net News tkellem ma' Luis Vella li jagħmel parti mill-grupp ta' Wistin Vella li spjega kemm din il-festa tfisser għalihom u kif matul is-snin u l-grupp tiegħu kienu dejjem hemm sabiex iżommu ħajja din it-tradizzjoni unika. Bħalma jafu ħafna nies ta' mill-Imġar din mhijiex l-ewwel darba, però l-entużjażmu li tħoss hija daqs li dwejja l-ewwel darba. Ikun hemm ħafna affarijiet li ma tkunx taf se jiġri, ma tkunx taf kemm gruppi se jkun hawn jew kemm somma se jagħtu bħala donazzjoni, allura kien hemm ħafna taqteħ ta' qalbu. Inti tiġi hawnhekk, niġu hawnhekk aħna biex nerfgħu il-vara u nagħtu donazzjoni, però ma jfissirx li jekk tinżilha bil-fors toħodha. Ġifieri xi ħadd ieħor jista' jagħmel donazzjoni ikbar minn tiegħek, u d-donazzjoni tmur għal min jagħmel l-ikbar waħda u xejn. U s-sodisfazzjon tagħna huwa li dawn il-flus jiġu ntużati għal bżonnijiet tal-parroċċa, għal festa, għal knisja, għal karitajiet ħafna. U dan huma flus li flok morna l-karità u tajnihom għamilna din l-okkażjoni u minnhom igawdi kemm jista' jkun ħafna entitajiet. Għal din l-offerta kien hemm żewġ gruppi bil-kappillan tal-parroċċa tal-Imġar Xona Bela itenni kif l-offerta ta' 28,000 euro miġbura ser imorru għal anijiet varji fosthom karità li l-parroċċa tagħmel matul is-sena ma' dawk inqas ix-xurtjati u li qegħdin f'riskju ta' faqar apparti flus li ser jintużaw biex jgħinu l-parroċċa. Din hija tradizzjoni antika li tmur lura 104 snin minn meta ġiet il-vara hawnhekk fl-Imġar dejjem kienet issir fejn l-Imġarrin juru din l-imħabba tagħhom lejn Santa Marija billi jagħtu l-offerta biex ikunu jistgħu jerfgħu. Hija donazzjoni tingħata b'mod liberu kemm jixtiequ huma dejjem u tmur għall-ħidma tal-parroċċa. L-ħidma tal-parroċċa tinqasam diversi kategoriji, l-ħidma pastorali, l-ħidma tal-karità, il-ħidma fil-manutenzjoni fil-Knisja u dak kollu li hemm bżonn. U għalhekk hija din espressjoni sabiħa tal-imħabba tagħhom li hija l-qalbhom ukoll. Din it-tradizzjoni tal-offerta tmur lura għal Awwissu tal-1923. Tradizzjoni titlob li mat-tokki ta' nofsinhar quddiem ġemgħa nies il-flus tal-ogħla offerta imorru fajnuna għal dawk fil-bżonn u l-ħidma pastorali. L-attività ġibdet lejha ammont sostanzjali ta' nies kemm mill-lokalità kif ukoll minn barra l-Imġar fejn tispikka ċertament l-għaqda fost l-Imġarrin kollha li jkunu qed jistennew din il-ġurnata sena sħiħa.